Kien sajf tajjeb ħafna l-industrija tal-cruise liners f'pajjiżna u Ottubru wkoll se jkompli fuq is-suċċess tal-iktar xhur sħan. Jikkonfermaw dan l-istatistika u dawk li jaħdmu fis-settur. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fit-tielet kwart ta' din is-sena żaru Malta kważi 209,000 passiġġier fuq il-cruise liners. Dan ifisser 5.5% aktar minn dak reġistrat fl-istess xhur tas-sena l-oħra. Fil-waqt il-passiġġieri li qattaw lejl f'pajjiżna bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena irdoppja meta mqabbel mal-istess 3 xhur tas-sena 2015. Stephen Xwireb, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port, għalli dan ifisser li mistennija jintlaħqu l-miri għal din is-sena. Bħala Valletta Cruise Port kif konna ħabbarna diġà, dis-sena ħanalqu waħda rekord, ħanaqbżu 700,000 passiġġier. Inċidentalment l-istaġun għadu fl-aqwa tiegħu, Ottubru għal-iktar staġun li jkollna vapuri u passiġġieri, u Novembru jibqa' dej b'saħħtu wkoll. L-industrija tal-cruise lining f'pajjiżna qiegħda tikber minn sena l-oħra u fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena żaru pajjiżna kważi 450,000 passiġġier fuq il-cruise liners. Is-sena d-dieħla mhix se tkun eċċezzjoni għal dawk li huma records. Is-sena d-dieħla prospetti huma daqstant ieħor tajbin, qed nistennew li naqbżu 700,000 nerġa' għat-tieni sena konsekuttiva, jiġifieri mistenni tkun sena oħra rekord. U barra minn hekk is-sena d-dieħla wkoll kif diġà ħabbarna u kellna l-okkażjoni li flimkien mal-Ministru tat-Turiżmu ħabbarniha diġà li fl-2017 ħajkollna t-tieni vapur li qed jagħmel homeport minn pajjiżna, il-P&O Cruises. F'reazzjoni pożittiva l-istatistika l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis għalli din tindika kemm hija qlija l-miżura li ttieħdet f'dan il-budget li għadu kif ġie ppreżentat fejn qed jipproponi li ġesti Pinto Wharf. Dan biex jinbena t-tieni moll li jista' jakkomoda vapuri tal-cruise liners twal sa 300 metru.